Hemm bżonn li bħala artisti u mużiċisti ninaqdu biex niddefendu d-drittijiet tagħna. Kien dan il-messaġġ qawwi li għaddiet bla tlaqliq ta' xejn il-kantant Awċija Pamela Bezzina b'reazzjoni għal mossa tal-Ministeru għal Għawdex illi se jissussidja lil Awċin li jridu jmorru jaraw is-serati tal-X Factor biskuża li dan se jsaħħaħ is-settur artistiku u mużikali. Pamela Bezzina insistiet li hija ddiżappuntata ferm b'dak kollu li qed jiġri u staqsiet kif jista' jkun li l-X Factor f'daqqa waħda sar il-kultura artistika tagħna. Jindem ostakli kellu ħadd ma tani flus, allura x'se nagħmlu bil-mużiċisti vera u dawk li qed jistinkaw biex jagħmlu isem f'pajjiżna, staqsiet il-kantant Awċija. Hija insistiet li qed niżiraw l-idea ħażina ta' xi tfisser tkun artista u appellat sabiex titwaqqaf organizzazzjoni b'saħħitha li taqbes għad-drittijiet tal-kantanti u l-mużiċisti. Magħha jingħaqad ukoll il-kantant Ludwig Galja illi qabel mal-punt li hemm bżonn union bis-sens li tirrappreżenthom. Artisti oħrajn bħal Maestro Marks Peter Lucas ukoll taw l-appoġġ tagħhom għal dan il-ħsieb ta' Pamela. Il-kantant Awċija fuq Facebook insistiet ukoll illi din il-kitba ma kienitx xi ħaġa bi skop politiku iżda għax veru temmen fil-mużika.